Il-qagħda finanzjarja tal-pajjiż titlob għaqal kbir biex il-poplu ma jitabbix biżijiet żejda u l-gvern irid jara kif se jaqta' l-infiq tiegħu b'aktar minn 200 miljun euro tul is-sena li ġejja. Iżda minkejja dan sa issa jibqa' mhux magħruf minn fejn il-gvern beħsiebu jaqta' l-infiq tiegħu għalkemm s'issa diġà rajna li tqaċtu mal-miljun euro mill-flus allokati għall-università. Minn fejn se joħorġu dal-finanzi? Aħna kellna budget li kien jinkludihom. Ara, il-budget illi preżentajt is-sena l-oħra naħseb kien għamil mira ċara. Il-mira kienet dik illi jkollna deficit ta' dan il-pajjiż li jkun bejn 5.5% u 7% u fl-istess waqt. Mela tkellimtilna naqra tqili, jiena saqsejtek mistoqsija sempliċi ħafna. Minn fejn se jinqataw il-200 miljun? U jiena weġibtek b'mod sempliċi ħafna wkoll. Qed ngħidlek illi bħala Ministru tal-Finanzi nkun qed inħares lejn spejjeż li ma jkunux qed jintefqu jew oħrajn fejn naħseb li jkun jistgħu jintefqu b'mod aktar għaqli bħala priorità. U minkejja li xhur ilu talab lill-Ministri tiegħu iqqaċtu l-infiq tagħhom b'200 miljun, il-Ministru Clyde Caruana bħal sħabu kollha baqa' ma qalx fil-fatt minn fejn se jaqta' l-infiq. Net News staqsa wkoll lill-Ministru kemm qed ibassar li se tkun in-nefqa biex tkun salvata l-Air Malta. U mhix kwistjoni li ma rridx intik figura, hija kwistjoni li qed irrid nonfoq ħafna iktar miljuni għaliex l-Air Malta għandha bżonn fix li tkun waħda serja sabiex tagħmel il-kumpanija mod sostenibbli, mod kummerċjali għal quddiem. Il-Ministru Clyde Caruana qal li l-Air Malta kienet mobbija b'wisq impjegati. Il-kumpanija kellha numru eżaġerat ta' ħaddiema magħha. Il-Ministru kien qed jitkellem qabel laqgħa tal-MCESD li matula l-imsieħba soċjali komplew jgħaddu l-proposti tagħhom għal budget li jmiss. L-akbar tħassib għaż-żewġ unions il-kbar huma l-għoli tal-ħajja, b'Josef Vella tal-UHM Voice of the Workers u Josef Buġejja tal-General Workers Union, it-tnejn isemmu il-kola fil-kummenti li tawna. F'termini ta' ħaddiema l-iktar ħaġa li għandna bħalissa tippreokkupana hija l-għoli tal-ħajja li hemmhekk irridu naraw x'ħajkun qiegħed jingħata lill-ħaddiema. Ovvjament rridu nsibu soluzzjoni kemm dawk li għandhom kola exclusive irridu jingħataw kola sħiħa, però anke dawk li għandhom kola inclusive irridu nsibu soluzzjoni għalihom ukoll għaliex inkella se jkunu qed nibagħtu l-ħaddiema. X'qed tistennew bħala General Workers Union f'termini ta' budget tal-ħaddiema? Llum ħan iddiskutu tal-inflazzjoni, żgur li kif ġa għadna li ħan jaħdu 10 euros il-kola, l-mekkanizmu tal-kola jrid jibqa' jiġi onorat, ġifieri u għandek klawżola fiha fejn jgħidlek ċirkostanzi speċjali jrid bil-fors jista' jiġi emendat jew diskuss, imma jrid ikun hemm unanimità bejn sħab soċjali li min-naħa tal-Workers Union m'hemmx. Min-naħa l-oħra l-Forum Unions Maltin qed jinsisti li l-Gvern għandu jiġbor it-taxxi li huma dovuti, kif spjegalna Paul Patch. Aħna l-biża' tagħna qiegħda li ħajjolgħu l-prezzijiet għad-detriment tal-middle class tagħna u ħajġorru l-piżijiet biss il-middle class, jew nkella dak li qed jaħdem bil-paga. Wasal iż-żmien li jsir infurzar ta' self-employed ta' min jaħdem għal rasu, kif ukoll jiġbor il-flus kbar li għandu l-gvern mingħand ħafna negozjanti biex bekk il-pis li ġej u l-piżijiet li ġejjin fuq il-pajjiż tagħna jinġarru ikwalment ma' kulħadd. Il-Konfederazzjoni tal-Unions Maltin qalet li l-Gvern irid irażżan il-ħela. CMTU għamilna ħafna enfasi fuq l-infrastruttura fis-saħħa. U għandna li fejn jinħlew il-flus jaqaf il-ħala, qed nitkellem fuq vitals. U jekk hemm bżonn nagħmlu sagrifiċċju, mhux nissagrifikaw il-kapriċċi, mhux il-bżonn. Fil-budget li jmiss il-Gvern mistenni jagħti żieda ta' minn tal-anqas 10 euro. Bil-Ministru Clyde Caruana jgħid li fil-ġimgħat li ġejjin se jkollhom jittieħdu aktar deċiżjonijiet bħal dik li ttieħdet fil-konfront tal-Air Malta.